Tama ġdida, dinjità lil kulħadd. Dan kien il-kliem li bih il-Prim Ministru Robert Abela iddeskriva skema ġdida li permezz tagħha issa persuni b'kundizzjonijiet mediċi jistgħu jikkwalifikaw għal polza ta' assigurazzjoni fuq saħħithom u li twassal biex jakkwistaw self mill-banek sabiex jixtru proprjetà. Din l-inizjattiva tħabbret mill-Prim Ministru nnifsu waqt konferenza tal-aħbarijiet f'Kastilja flimkien mal-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodri Galdes huwa spjega li l-Gvern wara li sema diversi esperjenzi personali ta' persuni li minħabba l-kundizzjoni medika tagħhom ma setgħux jisselfu, ma setax jibqa' ċass u wara ħidma aggressiva nstabet soluzzjoni mingħajr konflitt u kompetizzjoni mas-suq privat. Fil-fatt, hekk kif persuna ma tkunx tista' tieħu polza ta' assigurazzjoni minħabba kundizzjonijiet mediċi, issa din l-iskema tipprovdi garanzija bankarja mill-Gvern li tagħmel tajjeb flok il-polza ta' assigurazzjoni fuq il-ħajja. Nidħlu wkoll f'każijiet fejn it-talba għal ħruġ tal-life insurance policy tkun jew titħalla pendenti għal sena jew iżjed. Jew ikollok ċirkostanzi wkoll li tqajna magħhom fejn il-ħruġ tal-polza tal-assigurazzjoni fuq il-ħajja jiġi approvat. Imma l-assigurazzjoni, l-soċjetà assiguratriċi titlob premja, jiġifieri l-ħlas biex tkun tista' tinħareġ dik il-polza, illi jkun eċċessiv, jiġifieri ferm iktar milli titlob f'każijiet normali. Għal din l-iskema, il-Prim Ministru ħabbar li tnieda fond ta' 3 miljun euro mill-Fond Soċjali għall-Iżvilupp Nazzjonali. Għal dan il-għan allura ħloqna fond ad hoc tal-finanzi li huwa ġej mill-Fond Soċjali u għall-Iżvilupp Nazzjonali li fih se jkun hemm somma ta' 3 miljun euro li se jservu bħala garanzija biex il-bank ikun jista' japprova il-loans. Din il-garanzija mill-Gvern tkopri self ta' 250,000 euro fuq kull proprjetà. Minnaħa tiegħu il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodri Galdes spjega li persuna għandha l-ewwel tfittex polza tal-assigurazzjoni minn kumpanija lokali. F'każ li din ma tinstabx, l-applikazzjoni tiġi posposta għal 12 xahar jew il-polza tkun stmata bi prezz li jkun darbtejn u nofs aktar mill-prezz medju, il-persuna tkun tista' tapplika għal din l-applikazzjoni mal-Awtorità tad-Djar u l-Kummissjoni għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità. Tapplika l-garanzija New Hope għand l-Awtorità tad-Djar u bħala parti mill-proċess tal-applikazzjoni se jkun rikjest dokumentazzjoni mingħand tabib jew speċjalista mediku fuq il-kundizzjoni tagħha. L-Awtorità tad-Djar imbagħad tikkoordina mal-Kummissjoni għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità biex jiġu verifikati id-dokumenti sottomessi. Fl-istess ħin il-housing tagħmel ir-riċerki meħtieġa fuq l-applikanti biex ikun żgurat li ma jkunx hemm abbuż mis-sistema. F'każ li persuna tikseb forma ta' garanzija oħra fuq ammont akbar, il-bank jista' jaċċetta li jsellef ammont akbar minn dak stipulat. Fit-tweġibiet lill-ġurnalisti, il-Ministru Galdes qal li huwa kkalkulat li kull sena jkun hemm madwar 40 każ li ma jkollhomx id-dritt tal-self mingħajr din l-iskema.